Inselmilkom, illum il-ħamis 16 ta' Lulju, it-tifkira tal-Imqazza Verġini Marija tal-Għolja tal-Karmelu. Nilqakom għal-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum minn fuq is-salib Ġesu jagħtina lill-Ommu Marija biex tkunu kollhom tagħna. Nitolbu sabiex il-mulej jagħtina l-grazzja nintelqu f'idejn Marija u bħad-dixxiplu l-maħbub neħduha f'darna biex tieħu ħsiebna u tajna nimitawha fl-imħabba tagħha lejn Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira tal-Madonna tal-Karmlu. Hija festa għażiża, okkażjoni għażiża biex niċċelebraw lil din l-Omm tagħna li tieħu ħsiebna fil-mixja ta' ħajjitna. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej lill-Verġni Glorjuża Marija, Omm u Sultana tal-Karmelu, tidħol għalina quddiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu il-muntanja vera tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. Elija tela fuq il-quċċata tal-Karmel. Inxteħed fl-art u qiegħed wiċċu bejn il-kubtejħ. U qal lill-qaddej tiegħu: Itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tela ħares u qal: Ma hemm xejn. Qallu: Erġa' mur 7 darbiet. Ma s-seba' darba qabad jgħajjad. Ara, hemm sħaba daqs keffa ta' id ta' raġel, tiela mill-baħar. Qallu Elija: Mur għajdlu lil Aħab, arma żwiemel u inżel qabel ma tilħqek ix-xita. Malli dan is-sema swiet, qam ir-riħ u bdiet nieżla xita kbira. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajn. Salm responsorjali. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min joqgħod fuq il-għolja mqazza tiegħek? Ngħidu flimkien: Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassasx bil-sienu, ma jagħmilx deni lill-ajru u ma jajjarx lill-ajru. Ngħidu flimkien: Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Min ma jqis lill-bniedem il-ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Ngħidu flimkien: Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Ħinja dawk li jisimgħu l-kelma talla u jħarsuha.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa, Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu Mara hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawnhi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. F'din it-tifkira għażiża tal-Madonna tal-Karmnu nixtieq li naħsbu ftit fuq żewġ għoljiet. L-ewwel waħda hija din l-għolja tal-Karmel illi tissemma llum fl-ewwel qari li hu l-post fejn bdew fis-seklu 12 l-ewwel Karmelitani, il-grupp ta' eremiti li kienu jgħixu hemm. Din il-muntanja baqgħet imsemmija għal ġrajja li nsibu fl-ewwel ktieb tas-Slatin fit-Testament il-Qadim fejn il-profet Elija kien ġie f'konfront mal-profeti ta' Baal. Kien għamel sfida Elija lill-poplu għalilhom kemm se ddumu titlajjaw, tmorru min-naħa l-oħra, għażlu jekk Alla huwa veru u Alla veru imxu warajh. Jekk huwa Baal, imxu wara Baal. U hemm fuq il-muntanja kien hemm dal-konfront mal-450 profeti ta' Baal biex jaraw min huwa Alla l-veru. U nafu l-istorja li Alla wera għax sema t-talba ta' Elija fil-waqt li Baal ħadd ma sema it-talba li jagħmlu lil Baal dawn il-profeti. Alla wera li huwa Alla veru. U hemmhekk il-poplu qal dan hu Alla veru. Hemmhekk kienet ir-rebħa ta' Alla l-veru, ir-rebħa fuq il-profeti foloz u fuq l-idoli foloz. Kemm morru għat-tieni għolja hija dik li smajna fl-Evanġelju aħna nsemmuha l-għolja tal-Kalvarju. Ġesu imsallab u għandu lill-ommu Marija taħt is-salib. U hemm propju meta Ġesu jgħid fuq is-salib hija r-rebħa definittiva ta' Alla il-veru, Alla l-ħaj fuq dak li hu fals, fuq il-profeti foloz u fuq l-idoli foloz. Dik hija r-rebħa Ġesu hemmhekk fuq is-salib. U hemm narawh li lil Marija ommu jagħtihilna bħala omna permezz ta' San Ġwan meta jgħidlu hawnhi ommok, Marija jgħidilha hawn u ibnek. U għalhekk hija dik l-omm li kif se ngħidu ftit ieħor fit-talba hawnhekk fil-quddiesa l-omm spiritwali li bimħabba kbira ta' omm lilna timxi magħna fit-triq ta' ħajjitna u tieħu ħsieb il-kotra ta' wliedha. Għalhekk Marija omm u Marija tal-Karmelu kif qed niċċelebraw llum hija dik l-omm li tfakkarna dejjem min huwa Alla l-veru u tgħinna biex aħna nimxu wara Alla l-veru u biex ma nitqarqux bi profeti foloz jew nimxu wara idoli li jieħdu post Alla l-veru. Din hija l-omm li għax tieħu ħsiebna tgħinna biex nimxu fit-triq tas-sewwa u biex inkunu
bħalma għexet hi għaddejja tal-mulej. Hija l-om li tgħidilna l-affarijiet kif huma. Tul l-istorja Marija takkumpanja dejjem lill-Knisja u dejjem tgħid l-affarijiet ċari kif huma. Xi wħud ishom jaħsbu kultant li Marija dbeżża tgħid affarijiet tal-biża'. Imma jibża biss min jitbiet minna bħala om ma jħallix tkun l-om u jitbiet minn Ġesu. Jibża min jażel dak li hu ħażin, mhux min jażel dak li hu tajjeb. Min jimxi magħha bħala om m'għandux minn xiex jibża. Għax hemm din l-om li tieħu ħsiebna u li tħarisna fil-mixja tagħna f'ħajjitna. U hija l-om li hija kif nitolbu wkoll illum sinjal ta' tama u ta' faraġġ għall-poplu. Aħna fil-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna għandna bżonn dan is-sinjal ta' tama u ta' faraġġ. U Marija hija din l-om li tagħtina it-tama u l-faraġġ. U għalhekk illum nirringrazzjaw l-Alla f'din it-tifkira tal-Madonna tal-Karmnu, nitolbu li aħna bħal Mamel Ġwanni li ħada għandu aħna wkoll neħduha magħna tkun hi tassew omna, dik l-om li dejjem tieħu ħsiebna u dik l-om li turina bl-eżempju ta' ħajjitha kif għandna ngħixu ħankunu tassew ngħixu ħajja sabiħa bħalma Marija hija dik li hija sabiħa. Ew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xanda li bxarat tajba ta' mħabbtek lill bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu llum għall-Ordni Karmelitan, nitolbu biex dawn ir-reliġjużi għandhom din is-sejħa speċjali jagħtu xhieda sabiħa ta' ħajja li twassalna tassew lejn is-sema fuq l-eżempju ta' Marija nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll ħalli Marija tkun dejjem omna li tieħu ħsiebna tħarisna u li turina tassew minnu Alla l-veru, Alla l-ħaj li aħna għandna nimxu fit-triq tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li llum jew f'dawn il-ġranet li jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom biex inti mulej tberikhom u tgħinhom ħalli jkunu tassew qrib tiegħek u mimlijin bl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum għall-isptar f'Malta li jġib dan l-isem Monte Carmeli. Nitolbu għar-residenti li qegħdin tal-post għal dawk kollha li jaħdmu hawnhekk hemmhekk biex il-mulejja tihom l-għajnuna li għandhom bżonn u biex jgħinna ħalli aħna lkoll dejjem naħdmu għal ħarsien tad-dinjità ta' persuni li għandhom problemi ta' saħħa mentali. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn il-ġranet, biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Birek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubejtek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla dejjem.
imbirek int mulej Alla tal-ħolin kollox fi tubitek tajt tal-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-bissier li jista' kollox. Għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bil-qima kollha nofrulek mulej dawn id-doni fit-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija biex waqt li nsiru nixħuha fl-imħabba ħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġni Marija Omm il-Karmelu. Ilaqet il-kedma tiegħek u ħarsitha f'qalba, marbuta b'mod tal-aġeb mal-misteru tal-fidwa ssieħbet fit-tant mal-Apostli, tistenna l-miġja tal-Ispirtu Santu. Bħala l-Omm spiritwali tal-bnedmin kollha tieħu ħsieb b'imħabba ta' Omm il-kotra ta' wlieda. U hija għalina sinjal ta' faraġġ u ta' tama żgura fit-triqtna lejn is-sema sa ma naslu għall-glorja tas-seb tiegħek. Fija bħala eżempju l-aktar safi u perfett, nikkontemplaw bil-ferħ dak li nixtiequ nittamaw li nkunu fil-Knisja tiegħek. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha nfaħruk u bla għeda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk
Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li jinti fis-smawiet. Jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dlubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla mis-sirtana tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-demm mażiż ta' ibnek, i grazzja kbira tal-imħabba tiegħek għalina.
Lilna li konsagrajna ruħna l-qadi tal-Verġni Marija twettaqna twassalna biex inkunu nixbħuha fil-virtujiet tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Alla tagħna sma t-talb tagħna jina waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-ruħ kollha u għejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sina Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-ruħ kollha u għejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-dawl meta Sina Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bridem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener il-weh kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikonsidraw fit-tielet misterju tad-dawl meta sina Ġesu Kristu ħabbar is-Santna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener il-weh kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tad-dawl meta sina Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenera l-beħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tad-dawl meta Sina Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimli hemm u li mijek imberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissna minna tal-infern
kull ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, u ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha. Bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost siqtajja tas-sema itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.